Iżraben bitkaken, aċċessorju importanti għan-nisa biex juru l-femminilità tagħhom. L-istess żraben li l-ħadd filgħodu kienu aċċessorju importanti għal tellieqa li saret fiż-żona tal-MFCC ta' Għali. Dawk li ħadu sem kellhom jilbsu żarbun bit-takuna li ma tkunx anqas minn 7 ċentimetri u mhux aktar minn 10. Dawk li ġrew kellhom jiġru distanza ta' 700 metru. Tellieqa l-ewwel waħda tax-xorti tagħha f'pajjiżna organizzata mill-BUPA. Tkellimna ma' waħda mill-organizzaturi, Anna Vella, dwar minn fejn ġiet din l-idea. Vera tadda, ħaġa konna qegħdin l-uffiċċju u kollega tiegħi li huwa barrani għalija għalli ma kif jinexxielek ġurnata sħiħa biżrema tat-takkuna. Għadinnek il-verità jien biċċat naqa, jien naf nimxi biss bit-takkuna. Għalli taf li barra minn Malta jagħmlu ġirja b'din it-takkuna u minn hemm bdiet din l-idea ta' fin titrekenija fuq l-internet u the wheels get turning tibda taħseb u għadneja nippruvaw għaliex li. L-irġiel għalkemm setgħu wkoll jieħdu sehem f'din il-ġirja bħal donhom qataw qalbhom li jilbsu xi tip ta' takkuna u jiġru. F'din il-ġirja n-nisa kienu ferm aktar kuraġġjużi.